Missier Malti li għamel l-aħħar ġimgħat mingħajr ibnu għaliex ommu ħarbet bih lejn pajjiż ieħor irritorna lura Malta tard is-sibt filgħaxija. Din id-darba ibnu Adam ta' 7 snin kien miegħu. Il-missier Anthony Busuttil għandu l-kura u l-kustodja tat-tifel, iżda l-aġir tal-omm għamel l-aħħar ġimgħat diffiċli ferm għall-missier li mhux darba u tnejn għamel appelli fuq Facebook biex kull min ikollu nitfa' ta' tarif jgħaddihulu. Fit-tmiem operazzjoni delikata, il-missier iddikjara hekk mas-sit elettroniku iNewsMalta.com. But night, il-ġenna, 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 il-ġenna. It was either do or die. Ma kont se nitilqu t-tifel. Jew get him back or die trying, that's all. We got him back. Fil-waqt li ju rappreżentanti tiegħu spjegaw kif kien hemm momenti ta' taqtih il-qalb tant li f'xeħnijiet intilfu traċċi, kien infrijem li l-proċess kien wieħed li involvi anke l-Qorti ta' Praga fir-Repubblika Ċeka fejn bdew jitolbu li jidħlu fis-seħħ deċiżjonijiet tal-Qorti Maltija. Minn Praga l-omm marret postijiet oħra u eventwalment twaqfet fil-Polonja fejn l-awtoritajiet fehmu mill-ewwel li minn dokumenti li kellhom f'idejhom kien id-dritt tal-missier li jieħu lura miegħu lill-ibnu. Lejn tmiem ġrajja li ma jawgura li l-ebda missier ieħor jgħaddi minnha, Anthony tkellem dwar il-ħtieġa tal-liġijiet li jħarsu b'mod aħjar id-dritt ta' min saħansitra ikun ingħata raġun mill-qorti. Jiena missier li għal-moment lift il-ibni. Li kieku jiena ma kontx ta' ċertu determinazzjoni u ma nfoqx ġejt ma jimportanix nonfoq nqarġidi kollu biex nġibu lura, ma kontx nġibu lura l-ibni. Jiġifieri mort. U nirringrazzja il-Ministeri kollha, anki il-Ministru George Vella tajlix bħala smijiet tal-affarijiet barranin laqana u spetturi li jagħmlu kollox kemm tagħhom taħt il-liġi għamlu. Però il-liġijiet kif huma jorbtuna dejna. U li kieku jiena ma ġejtx għal għajni, sorry qed nitkellem bil-Malti, u ma jimportanix nonfoq u x'nagħmel biex nġibu ma kontx inġibu. Jiġifieri minu mhux kapaċi li daħħadeħ fil-but, it-tfal mhux se jġibhom lura. U xi ħaġa qed isir